It-tielet ġimgħa ta' Ġunju li għadda kienet il-ġimgħa li fiha pajjiżna spiċċa fuq il-grey list tal-Financial Action Task Force l-FATF. Matul il-jum ta' tlieta affaċċjajna lill-Prim Ministru Robert Abena b'domandi dwar il-grey list. U l-FATF ukoll taqta fuq żewġ areas biss ukoll tat riżultat li ħlifa dak iż-żewġ areas aħna il-qatna dak kollu li kellna nagħmlu imma kien hemm żewġ areas fejn qaltilna l-FATF. Issa intom tieħdu turu illi dak li għamiltu fuq il-karta fil-prattika u wieħed effettiv. Fil-verità Malta ġiet grey listed għaliex l-FATF sabet nuqqasijiet fl-implementazzjoni ta' tliet affarijiet serji u mhux tnejn kif spjega Robert Abela. L-iktar li spikkaw kienu nuqqasijiet fil-ġlida kontra l-ħasil tal-flus u qabel jiġu indirizzati serjament dawn it-tliet punti Malta mhux se titneħħa minn din il-lista. Staqsejna li Robert Abela fejn wasal il-Gvern Laburista fl-implementazzjoni ta' dak li ordnat l-FADF, issa li għaddew tliet xhur minn meta Malta ġiet miżjuda mal-Grey List flimkien mal-Ħajiti, il-Filippini u s-Sudan t'isfel. Din kienet ir-risposta tal-Prim Ministru. Sen sob il-konfidenzjalità li marbut biha meta nitkellmu dwar l-FATF. Bekk jidher li ser nibqgħu ma nafux eżatt x'qed jagħmel Robert Abela biex pajjiżna joħroġ mill-grey list mill-aktar fis biex id-daqqa devastanti fuq diversi setturi importanti f'pajjiżna tibda tieqaf u tihom ċans jibdew jirritornaw għall-ħidma normali tagħhom. It-tliet punti li l-Gvern Laburista ngħata mill-FATF jiffurmaw parti minn pjan ta' azzjoni li Robert Abela għandu jindirizza b'mod sħiħ. Fil-qalba ta' dan il-pjan hemm bżonn azzjonijiet fil-ġlieda kontra evażjoni fiskali. Intant staqsejna lill-Prim Ministru meta qed jippjana li pajjiżna joħroġ mill-grey list. Dak li għadna li se nagħmlu qegħdin nagħmluh, se nkomplu nagħmluh sakemm jasal dak il-mument mhux il-botwis li nkunu nistgħu noħorġu lill-pajjiżna minn dik il-lista. U fil-waqt li meta issa inla aktar minn tliet xhur fuq il-grey list u fil-waqt li Robert Abela ma tax data ta' meta pajjiżna jista' joħroġ mill-lista l-griża, fir-rapport tagħha l-FATF kienet spjegat li Malta spiċċat taħt il-lenti tagħha fl-2019 fejn fl-ewwel valutazzjoni il-Gvern Malti falla f'9 minn 11 il-kategorija.